L-arċipelagu Santa Kilda huwa wieħed mill-ftit postijiet fid-dinja li ġie ppremjat l-istatus ta' Wirt Dinji darbtejn kemm għas-sinifikat naturali tiegħu kif ukoll dak kulturali. Wara li kien rikonoxxut għall-isbuħija u l-ekoloġija speċjali tiegħu, l-arċipelagu ta' Santa Kilda fl-2005 ġie rikonoxxut ukoll għar-rekord kulturali tal-komunità mitlufa tal-Crofting li tgħix fuq dak li ġie deskritt bħala t-tarf tad-dinja. Minkejja fejn jinsab 40 mil fuq il-punent tal-Gżejjer tal-Punent tal-Iskozja fl-Oċean Atlantiku, l-arċipelagu għandu storja twila ta' abitazzjoni b'evidenza ta' attività fi żmien il-Bronż madwar 4,000 u 5,000 sena ilu, kif ukoll fdalijiet minn żmien il-Ħadid 2000 sena ilu. Fi żminijiet aktar riċenti, l-arċipelagu kien proprjetà tal-MacLeods ta' Dunvegan. Ma' nofs is-seklu 19, id-dinja ta' barra l-Gżejjer bdiet tħalli effetti kbar fuq l-arċipelagu. Lejn l-aħħar tas-seklu, l-ewwel turisti bdew jaslu fuq cruises regolari fis-sajf, imsaħħrin bi-sbuħija ta' barra minn hawn. Wara dan, it-tnaqqis tal-popolazzjoni lokali kien rapidu. L-aħħar abitanti kienu evakwati fl-1930. Huma ħallew villaġġ vojt warahom li jirrifletti l-legat msaħħar ta' stil ta' ħajja mitluf. Għalkemm m'għadx hemm popolazzjoni permanenti fuq Santa Kilda, l-interess turistiku għadu hemm u issa tista' tmur l'hemm u lura f'temp ta' ġurnata minn Lough Meabek fuq il-kosta tal-punent tal-Gżira Lewis. SeaTrack hija kumpanija żgħira immexxija minn Murray McLeod, raġel lokali minn Wick. Il-kumpanija toffri għażla ta' servizzi għat-turisti. Murray għandu tim żgħir, però jħallu effett importanti għall-komunità lokali, hekk kif jiġru ċerti jittri mit-tfal tal-iskejjel lokali. SeaTrack jużaw dgħajjes riġidi li jintefħu għal vjaġġi qosra. Id-dgħajsa l-kbira tintuża għal vjaġġi itwal, bħal vjaġġ għal Santa Kilda u lura. Illum Murray għandu grupp ta' residenti minn Uist, allura l-vjaġġ proprjament beda mill-port ta' Berneray. Hekk kif qed ibaħħru lejn il-gżira prinċipali ħirta, Borroray u l-munselli tal-baħar huma viżibbli min-naħa minnhom. Hekk kif jersqu lejn il-bajja, il-karattru uniku tal-gżira iħalli impressjoni fuqhom u fil-fatt ma jdumux ma joħorġu l-kameras in-nies. In-National Trust for Scotland tieħu ħsieb lil Santa Kilda kuljum bl-għajnuna tal-Ministru tad-Difiża. Regoli stretti rigward x'jistgħu jġibu magħhom il-viżitaturi jiġu infurzati biex l-ekoloġija unika tal-gżira tiġi protetta. Madankollu il-viżitaturi huma liberi li jimxu anke fi ħdan l-appoġġ tal-villaġġ. Il-Knisja nbniet fis-snin bikrija tas-seklu 19 u l-iskola nbniet fl-1884. Waħda mid-djar antiki saret mużew ħalli l-viżitaturi jkunu jistgħu jieħdu impressjoni ta' kif kienet il-ħajja tal-abitanti oriġinali.
Iżda l-wirt kulturali huwa biss parti waħda mis-seħer tal-gżira. Il-pass li jmiss għall-viżitaturi huwa li jitilgħu fuq dgħajsa minn Hirta sa Borere u jesperjenzaw ukoll il-wirt naturali straordinarju ta' hawnhekk. Awsalla tilqa' lill-viżitaturi f'Borere. Imbagħad temp jiftaħ biex jiżvela l-munzelli biswit. Hemmhekk isellmulhom l-għasafar tal-baħar. Murray irressaq id-dgħajsa iktar fil-qrib biex ikunu jistgħu jarawhom aħjar. Dawn il-gżejjer jospitaw 500,000 għasfur tal-baħar. Dan in-numru jinkludi l-akbar popolazzjoni tan-Northern Gannet fid-dinja li jammonta għal iktar minn 60,000 para trobbija. Hemm ukoll numru kbir ta' puffins, fulmar, shag u ċfif, però huma l-gannets li jsewwdu l-ismewwiet hawnhekk. Il-veduta lura lejn Hirta tipprovdi opportunità oħra biex il-viżitaturi jieħdu iktar ritratti. Daqt isir il-ħin biex jibdew it-triq lura, però huma ħerqana biex jieħdu l-aħħar ftit ritratti qabel jitilqu. Imbagħad Murray jieħodhom lura minn Borere għall-aħħar veduta ta' Hirta. Imbagħad malajr wisq isir il-ħin biex jitilqu u jmorru lura d-dar. Għalkemm għaddiet kważi malli bdiet, huwa improbabbli li dan il-vjaġġ ħajkun wieħed li l-viżitaturi ħajinsew ta' malajr.